Il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina da messaġġ li ċermen tal-PBS Mark Sammuto u lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa fi qalilhom li blaġir tagħhom mhumiex se jsiktuhom u mhux se jirnexxilhom iwaqfu l-ġlieda tagħhom kontra il-korruzzjoni. Dan saħħu waqt il-veli organizzata quddiem il-qorti fil-Belt Valletta feluq is-sitt anniversarju mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fejn spjega il-pajjiżna spiċċa mifni bil-korruzzjoni li minħabba fiha qed ibatu dawk l-aktar li għandhom bżonnijiet kbar fis-soċjetà. Aquilina qal li pajjiżna spiċċa misruq miljuni kbar ta' euro li setgħu intefqu fuq il-pazjenti Maltin u Awċin, iżda minflok spiċċaw fil-bwiet tal-klikka fil-gvern tal-Labor. Naf il-waqt li stqarr illi il-moment fejn dan il-pajjiż se jibda jduq il-ġustizzja daqt se jkun qiegħed jasal. Waqt l-istess attività tkellem ukoll Jonathan Ferris fejn qal li dakinhar li tkeċċa mill-FIAU fit-30 ta' Ġunju 2017 Daphne Caruana Galizia kienet l-ewwel persuna illi ċemplitlu fejn minn dakinhar Daphne kienet baqgħet iżomm kuntatt miegħu kważi kull ġimgħa bl-aħħar darba tkun ftit jiem qabel ma qatluha. U insista li wara l-kitba ta' Daphne kien hemm mara u omm illi kellha qalb kbira u li kienet taf tħoss għal min kien għaddej minn żmien diffiċli. Ferris qal illi wara l-passjoni li għaddew minna u familtu baqa' jissilet sabiex jingħata raġun mill-qorti fejn dmiru kien jinkludi li jinvestiga l-istejjer ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus li Daphne kienet qed toħroġ. Naf il-waqt li ħeġġeġ il-kulħadd sabiex ixamru l-kmiem ħalli s-sagrifiċċju li għamlet Daphne Caruana Galizia ma jkunx ta' xejn. Għalhekk appella lin-nies ta' rieda tajba biex ikomplu fuq il-ħidma tal-ġurnalista kulħadd bl-aħjar mod li jista'. Intant Clemence Dujardin minn Occupy Justice saħqet li l-poplu ħaqqu aħjar u qed jappella għal aħjar. Jansistiet li tfal ta' 10 snin, 6 snin u wara l-lum għandhom 16-il sena lesti biex jivvotaw u jistgħu jilħqu sindki tal-kunsilli lokali rispettivi tagħhom. Iżda staqsiet li dawn it-tfal li llum huma xebbiet u ġuventur għandhom qudiemhom gvern mifni b'korruzzjoni u nuqqas ta' responsabilità, sistema li tixpruna il-korruzzjoni minflok l-integrità. Indirizzaw ukoll il-velja Alessandro Delisi minn Fondazzjoni Falcone fejn insista li f'Malta huwa possibbli li l-mafja Taljana taħsel il-flus fl-istabbilimenti. Iżda insista li b'kuraġġ u reżiljenza jinsab ċert li l-persuni ta' rieda tajba se jaslu. Wasaħa illi il-Maltin u l-Awċin ma votawx biex jgħixu f'pajjiż korrott u insissa li ħallu pajjiż moralment b'saħħtu f'idejn uliedna u li tuliedna. Naf il-waqt li Karolina Farska, ġurnalista u attivista Slovakka appellat lil politiċi ta' rieda tajba sabiex juru triq tal-verità u ġustizzja lil poplu Malti u Awċi sabiex iċ-ċittadin ikollu ħajja illi tixraqlu u mhux waħda li tinsteraqlu minn min irid iħaxxem bwietu. Chiara Di Gaetano minn Libera ħeġġet sabiex neliminaw id-differenzi ta' bejnietna u ninaqdu fajta waħda favur il-ġustizzja. Tkellem ukoll Ethan Mifsud tfajjel żgħir illi wassal messaġġi ta' kuraġġ lil Matthew, Andrew u Paul u lil Daphne Caruana Galizia fejn sostna illi mingħajr ma kienet tafu ommhom għalmitu wkoll l-integrità. Tom Gibson mill-Committee to Protect Journalists ikkundanna lill-gvern preżenti kif saħaq il ma jistax jifhem kif għadu maħax il-passi kollha neċessarji kif kien indikat mill-inkjesta pubblika. Finalment, il-ġurnalist Christoph Schweiger sostna li preżentament qed ngħixu f'realtà kera. Wastqarr illi il-passi il-qudiem saru iżda mhux biżżejjed għalhekk insista dwar il-bżonn li ċ-ċittadini ixamru il-kmiem għaliex iż-żmien issa qiegħed jafas.